Ella. Hugh, fire. Jolene, Adriana, que manda a fin. ¡Bravo, mami! ¡Bravo! Tu piacere, un semuc, Adriana. Che mielua. Benvenuto, Marcolino. Grazie. Meta che la erba ta' Cilsena, kienet fen kbira ta' Jerome, ta' Giselle, tajjeb, bħal kult fajn l-oħra erba ta' Cilsena da' kizmin. Da' kizmin, Chiara kienet ħadet ritratti miegħek, u l-ħolma tagħha kienet li tiżewġu sur kemm. U mhux tal-li żewġitu, tal-li kellhom tifel flimkien, tajjeb, u saret lejra ta' tfajli kollha l-oħra, da' kizmin kienu fejn ta' Jerome. Kien il-mara qaddisa hawnhekk qiegħda hi. Awweda. Chiara. Chiara, mur. Ewwe, ejja saħdejna, Chiara, isma'. Ġax kula waħda lil Brava! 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 Allura għadi Chiara, sabiħa. Min fejn saħba dik? Dal-katalog qatt ma jiġi għandi. Hello, Chiara. Irrakkontanna ftit hemm x'għamillek fil-proposal. Konna Ruma. Tajjeb, mbagħad għalliehom naqa' passeġġata. U morna fuq dan il-bridge famuż l-Italja insomma fejn jagħmlu l-katnazzi. U laħaq lesta wieħed bil-Blenixils tagħna. U hemmhekk fetaħ li ċ-ċirket, insomma, aħna konna biż-żgħirina. Libbisulek il-katnazz, mażra libbislek mhux katnazz. Tajba! L-Aziza Santa Chiara tagħna. Għaxu, proud bija, storja proud bija. Tħossok proud bija, le, li għamilt. Kienet sorpriża sabiħa li għale. Ara kemm sejtum proud. Santa Chiara, kienet taf li sa' tipproponila da' kiena. Probabli feċċeġġa l-bagalja, te kolta? U ejja fil-bagalja fejt tħalli l-underwear. Fejt ridġi. Ġibin popcorn sulke? Jorad, dawli l-om naqa popcorn dik bira, tu nera kim xajatu l-lejla. Kif tista tiħu ċurket, ġo pajizi, jħorek mux ġo l-bagalja, xan għamil da? Mux bil-forsu, sabitu l-ek imma, jek tamil l-ek kollo xej, jipoġġitu l-ġo l-bagalja, xkifu kien jinsiesku. Mela għanna triċi uħra tajba f-Malta, xie mandu najx li kiret. Proses. U b'dik l-istorja ta' Nicket, naddu għal-break. Fil-waqt li nħeġġeġ l-telespettaturi li fil-moment li ma nkunux ma'kom tintefaw ġorokna tibku minħabba l-isventura li laqtitkom. Ira li xwara li nġolura dal-mamma Lukku ser ikuna domana. Fajer, reklami. Bala li, reklami jabigħi, tlaqna. Tlaqna, għata. Ċaw l-am libsa ta' pipistrell. Tista' tgħid li min inti minn daħlek hawn ġew wara kollox il-porka maledetta primavera minn għalik li qed tagħmel. Jien ħejjem mirandu l-anda he l-ikbar fan ta' Mark. Ah, kemm minn sabiħ. Max raġel fejk. U jiena daħħal il-fajer ja ħasra sur karm he għax dak morna partit tar-rugby sewwa u spiċċajna daħla jiena u xrabna xarba sewwa u spiċċajna ma' xurxin ma' savuver. Mhux jib, mhux vera ta'. Mhux qasna fajn qatt ma rajta. Bħalissa tinkejjel il-Mark ħa nara jekk jixraq lejx. Isma' dak miż-żewweġ ta'. Ana naqra jiena wkoll dejjem niblaħħa. Dejjem naqlaħħa. Daw, serqitulli ja balajna ġiraffa! Serqitulli! Jena kollox naf, Omar, kollox naf! Ha, u għattef tef subajja, ha, ta' rilassa! Ha, tef! Zon wahda, zon wahda. Xħet jieġri jek li? Ejwa, sorkar, max mirri ċerki tijaj, skoprejt illi biex jorqot, Mark, Irrid joqgħod iteftef fis-swaba. Allura, teftef fis-swaba. Allura Chiara ikollha toqgħod ittieħsu bajja biex joqgħod iteftef fila fihom. Mela. Edilna l-fej, Mark, edilna l-fej. Meta kont baby missieri kont nibki ħafna, kont ikun fil-kott fejn is-sodda Tommy u missieri biex nieqaf nibki kien ipoġġi subaħ hekk ġol-kott, kont naqbad subaħ.
Un-ot nilab subax, ma ta' kont baby, baby. Sa' dik l-istoria ta' meta' kont baby. Sejt inna l-istoria ta' meta' kbir, baby. Dik kubaj baby għarobri kollu, baby. Dik kull ħatta ta' minna, ma' kull ħatta ta' minna. Ittifel il-mara, ġifiri, meta' sip pare dejek, ot immisli dejek. Taf-taf. Għana, jina l-intervistek. Ivo, u għedilna u koll xtamel bil-sinek u koll waqt li t-taf-taf bil-seba. Xtamel. Orina, orina. Seconda, le. Le, orina. Ehi, sisa. Miranda, jew xil porca tottona maledetta jismek. Ehi, ti xaj teftef. U ti bil-sirek, Mark, jisa. Għad dil-ħagġ li ma nafxax ix waqt li kura t-namel di. Ir-sirek, jirrombla fħal ispieċ. Fil-fat mejed biex jirrombla, ra. Jizommu jed. Potter dar sirek. Ħana rawa. Ehi, dik tiġri kem. Ehi, għamilin. Tipo xaħġek. Ma t-diriex, ma ma. Ibsax ħaj rawa, ma t-diriex. Taħsara. Santa Maria, lo parli. Dikki, sissa. Nħu soddisfazzjoni. Bil-bicċa xolta t-tafgaj sissa, xej, dawn di t-tafgaj ġifiri. He's like a horny five-year-old. Xorkan, tantu għattur bravo kol, tantu għad-dedikat, Mark. Nisa għan sitra, nisa l-ewel anniversarju ta' zgwitx taħħom, għabbarra ċtar. Uġvera. Kemmu dedikat. Għazekku. Għedinna da ġejn l-istoria, Għedinna. Aħjar po ġejn l-kamera mwara, għanini. Għadum tħares. Mħiġin ta' bettu li. Għedinna. Għedinna anniversari. Jina dizastru għaddati u daw l-affarid vera manna. U vera dizastru, mux tal-nessa l-anniversari, tal-nessa l-istoria tal-ewwel anniversari. Xamil, x'organizzajtela tiftakara l-inqas fejn mortu hekk? Fej lanqas, jekk mortu x'tilabu futbol. Jek mortux tilabu tenis fl-anniversari. Jek mortux tieklu. Jek mortux weekend break. Tiftakar x'għamiltu għall-inqas. Jena smajt li mortu tiklu, sewa, wasanna sem. Taf li zewiċ, sewa, inti. Ara kem jingrabi f'daw l-affarijiet. Emmo ċurketta. Anke ċurketta. La ċurketta, ħjol. Mela, aħna smajna, illi mortu tiklu, sewa. U f'daqqa wahda, ċempillek il-mobile. Ux vera. Dek la wara. Ux ġara. Għamla bħare, tarre. Le, pratikament kolli din niklu u ċemplu li production ta' teatru u kontensejt li kelli rehearsal dakinar u bukajt u restaurant f-steskin u. Naf li t-tinstema ta' ċajt, imma ċaħ. Mimma jiex dil-ħajja ma jafx ġifiri. Ti bruma xtiġ borġi, ħek għat iktar matta, għat iktar ittaza fil-ħanin. Bat. Tlaqt minn fuq il-mejda, skuza jitruħet, ma u mort rehearsal. Xamil, ħallejt hemm? Mort rehearsal, ma ħallejt hemm? Le, ħadtek miegħed. Ħallejtek. Wassaltek. Ora kien li dubju kull ħażin. Imma dak biex taraw kemm hu dedikat ċabċifa, ħe ċabċifa! Iġifieri inti fl-ewwel anniversarju, tajjeb, ġeltat ikol bil-ħatfa. Umbagħad wassalt għatfaj tad-dar, u ħallejta waħedha, hekk qed tgħidli, eh? Fil-qosor iva. Ma ta' x-dedikat, sorka! Taħsa ċawla! Iġifieri. X-dedikat! Dedikat, għalek! Dedikat! Kemm il-ħobbu kien ħassu. Ma ngħidlek dak. Dak li rajtu smajt, x'taħseb li hemm fir-ritratt hawnhekk? Mhux ħaġa toqqani għannejk jew. Ma tista' għannejk leħi. Ara, ħarejtlek jien. Tajjeb. Dan huwa ritratt ta' personalità ta' tafgħaj. Illi kienu jafu biha l-Maltin qed tefhem. Illi llum il-ġurnata mietet għal kollox. Massimo, taf xkun jomu, Massimo? Għallux, kallejja mela jek kull jom. Mela għani lex namlu, tix namlu minuta silenzju għal Massimo kallejja. Iva, ta' min, ejja, minuta silenzju. Għal Massimo, somma għani xeli xema. Ixeli xema. Kemmi t-kustu xie ħassra. Kullħabbi l-wif, għajek joġobkom. Għamiex ta' għamel. Għanibkoħ. Teddi dobri. Silenzju. Massimo kallejja. Presente. Massimo kallejja. Presente! Massimo Calleja!
Presente! Onore. Onore a Massimo Calleja. Onore! Tá aí, apeia, mexe.